Il-familji Maltin iħallsu l-irħas tariffi tal-enerġija meta mqabbla mad-dħul annwali tagħhom. Innota dan il-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Maros Šefčovič f'laqgħa informali tal-Ministri tal-Enerġija tal-Unjoni Ewropea. Għalli dan b'kuntrast ma' dak li seħħ fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea fejn sa mill-2008 il-kontijiet żdiedu b'4%. Fisem Malta kien qed jattendi din il-laqgħa l-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Konrad Mizzi li qal li tnaqqis fit-tariffi tal-enerġija jkollu impatt fuq il-ħajja tan-nies u l-prezzijiet orħos huma marbuta wkoll ma' tkabbir ekonomiku li qed jesperjenza pajjiżna. Hawn il-Ministru Mizzi qal ukoll li Malta tappoġġja l-Unjoni tal-Enerġija filwaqt li sostna li t-tassazzjoni għandha dejjem tibqa' kompetenza tal-gvernijiet nazzjonali. Irrapporta wkoll li x-xogħol fuq ir-rotta bejn Malta u Ġela biex pajjiżna wkoll ikollu pipeline tal-gass mal-kontinent jinsab miexi. Fil-laqgħa reġgħet ħarġet l-importanza tal-użu tal-LNG bħala sors ta' enerġija. Bil-Ministru Mizzi jgħid li dan jikkonferma li l-politika tal-enerġija li għandu l-Gvern għal pajjiżna hija sigura, sostenibbli u affordabbli.